Fidejk, Jeffrey. Thank you. All right. Kont indaħalli fuq il-ħinijiet ma minna mela u anki fuq l-eżamijiet. Kem kont wissini, tikkorreġini, kont narak fuq ħajti, intri tkun taxkir. Iżda żmien għadda u llum jien inkwetat. Inkom mulidi li jgħiduli antikwat. Ta' kemm rejtek u bizmin għaddejtek, jarrali għal-kem jien murejtek għad. Illum li jiena kbirt nafx xi ġifieri u nifhem miex kien jgħaddi missieri. Għal-kem ma kienx ta' skola u ma marx università, tal-ħajja fem ir-responsabilta. Illum il-bis inħossu fuq spallejja u tnaqqax wiċċi kemm biżmien u lejja. Inħares lejn missieri u ninduna kemm mhux żball meta jgħidu li darbtejn insiru tfal. Illum drajtek tgħaddi 3 darbiet fil-ġimgħa mqar. It-tfal jiġġennu storbju sħiħ jinqal għad-dar. Inti kont lili qatt ma ċedili u ma jagħmlu bik li jridu u sirtar mizzar. Illum li jiena kbirt naf xi ġifieri u nifhem miex kien jgħaddi missieri. Għal-kemm ma kienx ta' skola u ma marx università, tal-ħajja fem ir-responsabilta. Mawlid illum jikkanta x-xemx għaddejja, qed nara bniedem ieħor taħt għajnejja. U meta għedlu li fissidhom wisq bissim li wqal, m'hemmx tagħmel mhux darbtejn insiru tfal. U biex ibid kellu raġun minn qal, darbtejn insiru tfal. Grazzi ħafna. U nistedinkom provaw ċemplu intom ta' television u narat hawnhekk jgħaddi dik id-daqsxejn hux. Mhux hekk? Proset, Grazzi grazie. ħafna. Grazzi ħafna. U proset kbira lill-preżentaturi l-aħwa. Thank you. Imżel bil-mod.